Mela bħal ġeograzzjoni tinsejħu l-budget viżjoni li jipromuovi x-xogħol u s-soċjal. Qegħdin ngħidu dan minħabba t-tax cuts li ġew mħabbrin li jkompli jinċentivaw iktar in-nies li jaħdmu, id-diversi żidiet li kien hemm fil-benefiċċji soċjali, il-żieda fil-pensjonijiet, iż-żieda fil-pensjoni tad-diżabilità, iż-żieda fil-pensjoni mhux kontributorja l-in-work benefits. Din l-għajnuna kollha li qed tinfirex fost il-poplu. Allura din naraw tkabbir ekonomiku li bħalu fil-membri tal-Unjoni Ewropea ma esperjenzawx, anzi kienet ħafna meta komparata mal-kumplament tal-pajjiżi. Però dak il-ġid li qed jinħoloq qed jinfirex fuq diversi faxix tas-soċjetà. U qed iwieżen lil ħaddiema il-middle class li dejjem ikkontribwixxew għal dan it-tkabbiru ekonomiku u llum qegħdin naraw li dik ħadd issarraf fit-tnaqqis ta' taxxa li ħajjiswa mal-140 miljun. Mid-diskors tal-baġit l-ewwel reazzjoni li kien hemm innutajna u anke semmija l-Ministru li mal-500 miljun flus ħajjibqgħu fil-bwiet tal-ċittadini Maltin. U mbagħad hemm biċċiet li aħna proponejna, pereżempju, li jkun hemm enfasi fuq l-Occupational Collective Pension Schemes, li jiġu emendati l-Works Regulation Order, ħaġa li tkellimna ħafna fuqha u li semmiet il-viżjoni għal Malta fejn irridu nieħdu d-direzzjoni, id-diversi policies li għandna li dawn isiru viżjoni holistika waħda biex naraw fejn irridu nieħdu lil pajjiż u lis-soċjetà tagħna l qudiem. Magħhom ħajkun hemm inkluża l-mitigazzjoni il-master plan traffiku u dwar il-policy dwar l-economic migrants biex naraw dak li kulħadd jitkellem fuq li kif naraw biex is-soċjetà il-ħaddiema il-ħiliet u l-kompetenzi ikunu kollha mdaħlin f'din il-viżjoni tal-pajjiż li mhix waħda ekonomika biss, imma għandha tkun waħda ekonomika, soċjali, ambjentali, edukattiva, tas-saħħa, kollox. Fejn irridu nieħdu? U semmejtu koll il-pensjonijiet, forsi r-reazzjoni tagħkom għall-ħajdaħħal ta' 1976 li tiżdied sena xogħol oħra għall-pensjoni. Il-kontribuzzjonijiet li ħajjiżdied, il-kontribuzzjonijiet mhux l-età tal-pensjoni. Xi ħaġa li għad irridu naraw eżatt xi tfisser u ma tfissirx. Nafu li kienet 40, nafu li dawk li twildu wara 68 ħaditla l-41, issa tisemmi fil-budget li ħaditla l-42 sena. Il-kontribuzzjonijiet biex inti tuħu waħda full. Irridu naraw għadna ġifri l-ewwel reazzjoni għadin naraw il-budget għax laqas id-diskors sħiħ ma tawna. U forsi xi affarijiet li xtaqtu taraw li ma sarux. Għadna din nistudjaw imma xi ħaġa li ma semmix għas-semma tal-Works Regulation Order aħna xtaqna li tsir reviżjoni tal-liġi tax-xogħol minħabba li issa hija waħda antika u nixtiequ li din tiġi rinnovata bħalma saru l-legislations sussidjarji li kien hemm tal-platform work, tal-equal pay. Xtaqna li l-leġislazzjoni sħiħa tiġi amendata. Forsi l-aħħar mistoqsija wkoll nassumi li kellkom ukoll talks magħhom mhux hekk, forsi xi proposti li intom tkellimtu fis-sens mal-gvern qabel ma mara l-budget ovvjament. Forsi xi proposti li intom suġġerixxejtu ma sarux fil-budget, forsi semmi li xi ftit minnhom forsi jew li saru. Aħna li semmejna żgur tal-viżjoni. Semmejna tal-automatic enrollment ta' trade unions, ma safejra nerajt ma semmiċ, pero semmit qabel il-budget li ħajniedi diskussjoni wiesa, il-segretarju parlamentari. Tkellimna dwar viżjoni, semmejni għal-viżjoni, tkellimna dwar tnaqqis ta' taxxa u dwar żidiet, daw kollha daħlu, għadni rridu naraw dak sieħ il-proċess sieħ ġifieri għadu għaddej palissa.